2. Simon kapaċi jpinġi u jikteb biż-żewġ idejn, tax-xelluk u tal-lemin. Kultant anki wara li niklu jaqbad karta u jibda ipinġi. 2. Iż-żewġ titfal ta' Simon, Greg u Zack. 2 ukoll huwa n-numru tal-bieb tad-dar ta' Simon f'Ħallija. 3. It-tielet u l-iżgħar minn 3 aħwa. Din oħtu Diane u dan ħuħ Richard. Simon l-iżgħar wieħed tal-familja. Konna close, konna viċin ħafna ta' xulxin. Ovvjament, sta' tfalli konna mqarbin. Dejjem flimkien. Ġifieri jekk tajli semmi li xi memorja li kont ma' Simon, ngħidlek il-memorji tiegħi ta' tfulija tiegħi dejjem kont ma' Simon. 3. U 3 wkoll id-drabi li gradwa Simon fil-liġi, fl-istudji Ewropej u fil-liġi internazzjonali. 3 snin kemm għandha żmien ġipsi. It-tifla, propjament mhux tifla tiegħu, hija l-kelba tiegħu, imma tant inħobbu aħna. Ma nindirezzawx bħala kelba, bħala annimal, imma nindirezzawha jew l-pupa tagħna jew t-tifla tagħna. 4. Kemm il-darba rebħu t-tazza tad-dinja it-tim favorit ta' Simon, l-Italja. 7. Ta' 7 snin Simon jagħmel il-praċett. 44. Simon twieled fl-1969 u għandu 44 sena. 16 sena. Hekk kellu żmien Simon meta kien tiġa qal lill-oħtu Diane li jrid jaħdem biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea. Għatlu għallu issa wara l-kors tal-liġi intfixxa tispeċjalizza u kien qalli fl-Ewropa. Għatlu l-Ewropa jinxini, dak iż-żmien kellna 16, bat qalli li Malta qalli tidħol fl-Ewropa, qalli u jiena fuq dak ħan ispeċjalizza. Għatlu mbagħad għatlu x'jiġri jekk Malta ma tidħolx, għatlu speċi jitrovi tolew ma m'għandek xejn mbagħad daqshekk. Qalli le, qalli xi darba Malta ħad tidħol fl-Ewropa. U dik qatt ma ninsiha. Il-numru 1. L-ewwel ta' Mejju 2004. Meta seħħet il-ħolma ta' Simon Busuttil li Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Disa. Simon jagħmel 9 snin membru parlamentari Ewropew. 4. Ħadem għal 4 snin fl-Uffiċċju tal-Informazzjoni tal-Unjoni Ewropea il-MIC. Jiena dejjem għedt li Simon kien wieħed bin-nies li ferm biex meta ġejna u x'imbagħad għamilna referendum, il-referendum għadda biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea. 600. Iva Simon Busuttil mar aktar minn 600 darba fi Brussell. 29. Il-numru ta' kampjonati li rebaħ it-tim favorit ta' Simon, il-Juventus. Żomm, 29 jew 31. Asnaf nispjega jien kif ħarġu mal-Juventus, għax jiena dejjem inħobb l-Ingliżi aħna. Fil-fatt meta jilagħbu l-Manchester u jitilfu tarhom biċempluli ta'. 14. Kellu 14 sena meta mar il-Belgium f'Hazel jara l-finali tat-tazza taċ-Champions bejn Liverpool u Juventus. Logħba li spiċċat fit-traċedja. Ninkwita ma sajna nagħmlu xejn, ma sajna nagħmlu xejn. Ġifieri veru konna nkwetajna ħafna. 68,792 l-ammont ta' voti li Simon ġab fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew. 10,000 vot aktar mill-elezzjoni ta' 5 snin qabel. Rekord ta' voti li qaġġab kandidat f'elezzjoni. Meta mbagħad wasalna u tħanna fl-Ewropa niftakar battalih, qedlu Simon, qedlu issa rridu nażlu l-kandidati biex imorru fil-Parlament Ewropew, qedlu u int irrid tkun kandidat. Għalli x'inhu? Għalli ma li jena senġib il-voti.
Għetlu inti t-ċajta, għalli t-ċajta int, għalli ma jinsa nitla. Għetlu ħanajlek. Għetlu għamilt kalkolu mentali, għetlu bej wieħed u ieħor għandna 240,000 votant Malta, 160 ġi 40,000, għetlu niggarantilek li taqbes l-40,000. Għalli qed tgħaddiż minn bija. Għetlu mhux qed ngħaddiż minn bija, għetlu Simon se toħroġ, għetlu taqbes l-40,000. Fil-fatt ġib kważi 60,000 vot kien. 802. L-ammont ta' voti li kiseb Simon biex ġie elett kap tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Simon Busuttil għadu kif ġie elett is-seba' kap tal-Partit Nazzjonalista b'aktar minn 800 vot. Seba. Simon huwa s-seba' kap tal-Partit Nazzjonalista. 68 persuna fil-ġimgħa. L-ammont ta' persuni li vvutaw Labour u li Simon Busuttil irid jikkonvinċihom jivvutaw PN. Taqleb 68 kuljum Simon, għad ma jibsa. 5. Simon jiġri 5 km kuljum. Taqali. 8 ta' Mejju, meta sar kap tal-Partit Nazzjonalista. Jiena isem il-Kummissjoni Elettorali niddikjara l-Simon Busuttil elett bħala l-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Dejna ħwersu ħafna u nibku l-iktar imma. Dejna nibku ħafna. U nanqol xulxin konna jina l-mama u l-papa u t-tfal tagħna u hekk. Le, dak kien moment speċjali, spiċċajna nibku kollha kemm aħna. Kien moment emozjonali ħafna. Fej għalkemm isek tkun qed timmaġina se jiġri xorta, toħroġ dik ix-xi ħaġa minn qalbek li tafasilek. Ejjew flimkien nerġgħu nagħmluh fuq kollox partit rebbieħ. Grazzi ħafna minn qalbi.